L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Nhar is-Sibt li għadda tħallsu l-pagamenti addizzjonali għal bqija tas-sena lil pensjonanti tas-servizz, filwaqt li nhar is-Sibt li ġej se jkunu tħallsu daw kollha marbutin mal-pensjoni tar-Romol. Mħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet li aġġornat lill-midja rigward dawn iż-żewġ proċessi. Il-Ministru saħaq kif bekk issa se tkun twettqet ġustizzja ma' 7,000 persuna eliġibbli għall pensjoni tar-Romol li benefikaw minn żied addizzjonali u 6,500 persuna oħra eliġibbli għall-pensjoni tas-servizz li raw żied addizzjonali sa massimu ta' €200. Fiż-żewġ każi dawn iż-żiediet imorru lil hinn miż-żieda ta' €15 fil-ġimgħa li ngħatat lill-pensjonanti kollha. Iż-żieda addizzjonali li ngħatat lir-Romol iparti mill-proċess ta' aġġustament li issa wasal f'nofsu u mistenni li jkun konkluż sa 3 snin oħra meta dawk eliġibbli jibdew jieħdu l-pensjoni kollha tal-persuna li tkun ġiet nieqsa. Sa dan it-tant il-pensjonanti tas-servizz li jkunu ġew boarded out u ħarġu bil-pensjoni tas-servizz kmieni minħabba Mart se jibdew jaraw l-aġġustamenti msemmi tal-parti tal-pensjoni komunatata jsiru wara 12 sena minn meta jkunu jibdew jieħdu l-pensjoni tas-servizz u mhux meta jgħalqu 72 sena. Ma' dan l-istazzjon il-Ministru Falzon innota kif iżidiet fil-pensjonijiet inkluż dawk li tħabbru d-dettalji dwarhom ikomplu jollu l-livell tal-għajxin tal-persuni li jibbenefikaw minnhom. Għandek l-aġġustament fil-każ tal-pensjoni tar-Romol fejn gradwalment il-pensjonanti li jiġu nieqsa il-konjugi li jibqa' warahom jiret il-pensjoni kollha tagħhom u mhux aktar 5-6 u konna wkoll aġġustamenti li jsir ta' kull sena li minn dawk il-persuni li jkollhom il-pensjoni tas-servizz tiġi injorata dejjem €200 aktar milli tkun ġiet injorata fis-sena ta' qabel bil-pensjoni tas-servizz tagħhom li jfisser garanzija ta' kwalità ta' ħajja aħjar.